nies minn kull imkien. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu illi għandna llum iġalna kważi nagħmlu l-mistoqsija x'hemm bżonn għal kull wieħed u waħda minna biex aħna nirċievu il-fejqan. Hija mistoqsija li żgur kull wieħed waħda minna xi darba għamilna, u allura llum xtaqt li anke nagħmlu din ir-riflessjoni dwar din il-mistoqsija. X'hemm bżonn biex wieħed ifieq? L-ewwel ħaġa hija aċċess għal qalb ħanina ta' Ġesu. Meta qed ngħid aċċess, jiġifieri li jien inkun verament qed infittex lil Ġesu. Issa jekk jiena nkun qed ngħix kif jaqbilli u kif irrid, u ma nkunx fit-triq li ħaniltaqa' ma' Ġesu, minix se niltaqa' miegħu personalment fit-triq, minix se jkolli l-aċċess għal qalb ħanina ta' Ġesu. U allura laqas it-talba tiegħi ma tasalx għandu. Walla dan huwa l-ewwel pass li xi kultant naqbżuh. L-aċċess li jien niltaqa' personalment ma' Ġesu fit-triq ta' ħajti. Mhux għall konvenjenza u għall bżonn biss tal-fejqan, imma fit-triq ta' ħajti. Imbagħad ovvjament illi jien meta ħaniġi biex nitkellem, niltaqa', nitlob ma' Ġesu, jien irid ikolli l-idea li ċara li Ġesu huwa s-sit tal-ħajja. Jiġifieri għandu l-kontroll fuq dak illi huwa taġit għalija fi żmien li qed ngħix fuq din l-art. Xi ħaġa li lajjen u laqqas ħadd ma nistgħu narfuha, u biss jafa, u biss is-sit tal-ħajja. Allura it-tieni punt hija li jien nirrikonoxxi lil Ġesu fil-ħajja tiegħi bħala veru Alla u veru bniedem, bħala s-Salvatur tiegħi, bħala l-bniedem li huwa s-sit tal-ħajja li jaf kollox. U allura mbagħad il-pass li jmiss huwa li jien inħoss u nkun konvint illi għandi bżonn lil Ġesu. U allura hemmhekk nista' mbagħad nagħmel it-talba vera u sinċiera. Naf f'moħħi u ċert li Alla jaf x'inhu l-aħjar għalija, mela allura it-talba tiegħi quddiem Ġesu hija t-talba fil-verità, hija t-talba fis-sinċerità. Meta bniedem imur jitkellem biex jieħu parir għand xi ħadd jew jirċievi xi għajnuna, kulħadd, kull bniedem, jien inkluż, aħna nażlu x'ngħidu. U nażlu x'ngħidu l-ewwel, u nażlu fejn nagħmlu l-enfasi. Xi kultant affarijiet li aħna nkunu żbaljajna jew ma jaqblilniex ma nsemmuhomx ukoll, naħbuhom. U allura min qiegħed jismana ma jistax jieħu l-istampa kollha sħiħa. Se joqgħod biss fuq dak li ngħidulu. Mentri meta aħna nagħmlu din il-laqgħa personali ma' Ġesu, l-aċċess għal qalb ħanina ta' Ġesu, m'għandniex ċans li nqarqu bih għax hu jaf kollox. Hu jaf l-istorja kollha ta' ħajjitna. U allura li jiena niltaqa' ma' Ġesu, l-aċċess għal qalb ħanina ta' Ġesu, u nifhem li għandi bżonnu. Konvint li hu jaf x'inhu l-aħjar, jaf il-verità kollha, u li jien għandi bżonnu, u hu sit il-ħajja is-Salvatur tiegħi. It-tieni pass imbagħad huwa li ħanamlu dik li hija t-talba għal fejqan għal dak li aħna nixtiequ. Imma wkoll anki t-talba tagħna hemm mod u mod kif nistgħu nagħmluha, tista' tagħmilha qisu bid-dritt, bil-fors, qed nordnalek. U tista' tagħmilha kif għamilha dan ir-raġel Lebrus illi għandna fil-Vanġelu tal-lum illi jgħidu jekk trid tista' tfejjaqni. Mhux bil-fors, jekk trid tista' tfejjaqni. U allura li jiena nafda il-ħajja tiegħi fidej il-mulej Ġesu.
li jien inħalli fidejh. Inkun qed inħalli l-kawża tiegħi immexxiha hu, mhux immexxiha jien. Inkun qed inħalli l-aħjar mod u l-aħjar ħin fidejh u mhux kif irrid jien u fix ħin irrid jien. U allura irrid nagħti lili nnifsi, noffri lili nnifsi lilu, nafda lili nnifsi lilu. U l din il-fidi fih, din ir-relazzjoni tiegħi miegħu u nħalli l-kawża tiegħi fidejh, imexxiha hu. Anki smajna llum fl-ewwel qari hux vera, u qed jistaqsi forsi kif il-poplu ta' Alla quddiem il-Filistin kien qed jitlef. U mbagħad x'għamel? Ġab l-arka tal-Patt tal-Mulej biex qal ħajkolli l-arka tal-Patt tal-Mulej fin-nofs. Imma xorta tilef bl-arka tal-Patt tal-Mulej fin-nofs. Għaliex? Għaliex mhux l-arka tal-Patt tal-Mulej imma l-għaqda tiegħek mal-Mulej innifsu li importanti, li ġiblek ir-rebħa, li ġiblek il-fejqan. Jiġifieri mhux l-affarijiet li huma marbutin mar-reliġjon u mar-reliġjożità fihom infushom, imma hija ir-relazzjoni tiegħek personali u tal-każ tal-poplu ta' Alla ma' Alla nnifsu li jħallu lilu jagħmel imbagħad il-kawża tagħhom, il-mixja tagħhom, il-ġlieda tagħhom fil-ħajja ta' kuljum. U allura hemmhekk kien hemm l-iżball illi t-tama tagħhom kienet fl-arka tal-Patt tal-Mulej li kienet xi ħaġa importantissima bil-kmandamenti u bil-liġijiet ta' Mosè tajjeb kienet xi ħaġa importanti l-arka tal-Patt tal-Mulej. Imma mhux dik hija l-iktar importanti u dik mhijiex biżżejjed. Hemm bżonn il-mod ta' ħajja. Hemm bżonn li l-bniedem jafda lilu nnifsu fidejn il-Mulej. U allura dan huwa t-tieni pass li jiena nafda lili nnifsi. L-aċċess għall-qalb ħanina ta' Ġesu u li jien verament nafda lili nnifsi ħajti kollha noffriha u nħalli lill-Mulej imexxini ftit ftit f'dak kollu li niltaqa' miegħu fl-esperjenzi tal-ħajja. Nispera li anki dawn iż-żewġ punti l-aċċess lejn il-qalb ta' Ġesu u anki li nafda l-ħajja tiegħi fidejn Alla ikunu il-mezz li ħafna milli qegħdin isegwuna nagħmlu din il-mixja lejn il-fejqan, lejn it-talba, lejn ix-xewqa illi qegħdin nagħmlu bħalissa. Imma nagħmluha b'dan il-mod li jagħmilha dan ir-raġel Lebrus. Jekk trid Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni fidejk. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna, b'mod speċjali llum li qegħdin noffru lill-quddiesa għall-morda kollha. Nitolbuk Mulej biex tieħu ħsieb il-morda kollha fiżikament jinsabu fejn jinsabu u tgħin anke lil dawk li qegħdin iduru bihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk ukoll Mulej għal dawk li forsi dbedu minnek iddajfu fil-fidi tagħhom fik u qegħdin jabbandunaw il-mixja spiritwali biex inti treġġaħħom lura lejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk għal dawk li qegħdin ibatu minn mart mentali u dawk li għandhom problemi fuq rashom li jridu jsibu soluzzjoni biex inti tagħtihom l-erf tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk ukoll Mulej għal dawk kollha li bħalissa għaddejjin minn uġigħ tal-qalb, minn problemi emozjonali biex inti tfejjaq dik il-qalb bil-qalb ħanina tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk ukoll Mulej għal dawk li marritilhom il-volontà, l-aptit, il-motivazzjoni fil-ħajja biex inti terġa' tihom il-kuraġġ meħtieġ biex jimxu l-qudiem fil-mixja tagħhom flimkien miegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk ukoll għal dawk kollha li inti qed issejjaħ biex jimxu iktar mill-qrib fil-ħajja tagħhom miegħek ħalli jarfu s-sejħa u jkollhom il-qawwa u l-erf li jgħixuha fil-ħajja ta' kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
ilqa' nitolbuk mulej dawn it-talbiet kollha u talb ieħor ta' dawk kollha li qegħdin isegwuna li qegħdin jitolbu mulej il-fejqan illi b'libertà sħiħa u fiduċja fik qegħdin jgħidu jekk trid tista' tfejjaqni. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fit-tjieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jifaħruk is-smewiet mas-serafini u mal-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima flimkien intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu jxorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles,
mal-isqof Joe li qed jgħinu mal-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni kollha li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsom mal-Alla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfirna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. O Alla li tista' kollox fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristus Idna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku il-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni. Ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, ibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun liben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun liben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa
in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna
bħalma naħfru lil min ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jismajt talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu fejn dan il-wiet tadmu. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt talb tagħna, Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla, Ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina,
Xebba kollok għaqal. اطلب علينا Xebba li tisħoq kull qima. اطلب علينا Xebba li tisħoq kull foħrija. اطلب علينا Xebba kollok seta. اطلب علينا Xebba kollok ħniena. اطلب علينا Xebba dejjem marbuta ma' Alla. اطلب علينا Mera tal-qdusija. اطلب علينا Tron tal-erf. اطلب علينا Bidu tal-ferħ tagħna. اطلب علينا Amara tal-Ispiritu Santu. اطلب علينا Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا Amara ta' kull tieba. اطلب علينا Warda mistika. اطلب علينا Torri ta' David. اطلب علينا Torri ta' Lavorju. اطلب علينا Dar ta' Deb. اطلب علينا Arka ta' rab tal-ġdida. اطلب علينا Bib ta' sema. اطلب علينا Kewba ta' filgħodu. اطلب علينا Saħħa tal-morda. اطلب علينا Ken tal-midinbin. اطلب علينا Faraġġ tal-migranti. اطلب علينا Faraġġ tal-imniktin. اطلب علينا Għajnuna tal-insara. اطلب علينا Sultana tal-anġli. اطلب علينا Sultana tal-patriarki. اطلب علينا Sultana tal-profeti. اطلب علينا Sultana tal-apostli. اطلب علينا Sultana tal-martri. اطلب علينا Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا Sultana tal-verġni. اطلب علينا Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. اطلب علينا Sultana mtella s-sema. اطلب علينا Sultana tal-Rużarju mqaddes. اطلب علينا Sultana tal-familja. اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. اغفر لنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna qaddija tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا San Turrokku, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beatu Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejt il-najt tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.